Mhux biss gvern b'fommu sieket quddiem problema li qed tolqot mijiet ta' persuni inkluż anzjani u li tista' twassalhom sabiex jispiċċaw barra fit-triq, imissa anke il-Ministru responsabbli qiegħed jaħrab mill-ġurnalisti. L-erba' filgħodu, il-Ministru tal-Housing, Rodrick Galdes, ħalla lin-nies mingħajr tweġiba dwar x'ser jiġri minnhom ċala darba huma jew l-eżies tagħhom jispiċċaw mingħajr saqaf fuq rashom b'riżultat tal-kwistjonijiet marbuta mal-kirjiet ta' qabel l-1995. Net News kellu diversi domandi preparati għal Ministru Galdes wara li tlieta naqas milli jgħid x'soluzzjoni tanġibbli għandu l-Gvern Laburista għal dawn il-persuni għajr illi semma ċensiment u studju brabta mal-każ mingħajr ma offra soluzzjoni fil-prattika. Saħħit ċensiment li qed isir din is-sena biex inkunu nafu l-istatistika ta' kemm dawk l-anzjani li mietu u li għatfada li jiexu f'daw il-propietajiet. Sassam jomlu daw soluzzjoniet li għattejt li għandkom għal daw il-nis jistaw jispiċċaw bla saqa fuq rasu, kif ħatkun għattajnu għam il-daw il-nis? Nassigurak li ħatmu ħajspiċċa bla saqa fuq rasu għax l-autorità diġà ġiet inkarigata biex tassisti legalment. L-għada fil-ħodu meta staqsejnieh dwar dan iċ-ċensiment minflok wieġeb ċarutond biex iserraħ l-imħuħ tan-nies affettwati u għanfex fattak fuq il-medja tagħna għaliex stqarr illi kien jippretendi li l-Kamra ta' Net News iduru miegħu f'sit tal-housing illi għadu qed jinbena l-pedament tiegħu sabiex uża din l-iskuża ħalli ma jgħidx fiex wasal iċ-ċensiment jew saħansitra jekk bediex. Fil-waqt illi ma lisse nebda kelma dwar x'soluzzjoni immedjata qed joffri. Il-bieraħ semmejtilna illi fuq dwar il-kirjiet illi ser isir ċensiment. Da beda ċensiment. Qed nieħu pjaċir li ma ġejtx għall-press conference, ġejt biex tintervistani. Fil-waqt li Galdes għamel prietka fuq il-puntwalità bilan li żgiċċa mill-mistoqsijiet wara biċċar li kien skomdu meta sab il-ġurnalisti tagħna ma' wiċċu bil-medja ta' dan l-istazzjon tasal fil-qrendi ftit minuti wara d-9 ta' filgħodu minħabba l-ammont kbir ta' traffiku li kien hemm fl-inħawi. Rodrick Galdes għal mument jinsa li hu għandu il-karozza ministerjali twaslu kullimkien mingħajr ħsieb fejn jipparkja. Dik u solvu l-problema ta' traffiku konna naslu fil-ħin, Ministru. Però minn tista' twiġibni ġifieri? Bla tweġiba sejb ġifieri. Tgħid li għandkom soluzzjonijiet għal moment opportunu, ma xorta bqgħet metlix issa x'qed tgħidu li ħadd tagħmlu. Fl-aħħar jiem, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech insista illi il-gvern huwa ta' kulħadd u għandu jagħti widen lil kull wieħed u waħda minna. Għalaqstant, mingħajr ma jmiss il-jeddiet tas-sidien għandu l-obbligu li jassigura sistemi u akkomodazzjoni soċjali lil persuni li qed jirriskjaw li jispiċċaw bla saqaf fuq rashom minħabba il-kwistjoni tal-kirjiet.